Il-Partit Laburista għażel it-triq ta' moviment. Dan il-moviment se jinbena madwar il-partit u nistidnu fih lil persuni li xebu mill-irbit tal-bieraħ u jridu l-ħelsin ta' għada. Għal Joseph Muscat meta il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista b'diskors li kellu elementi kollha ta' mexxej li jrid jara bidla għall-aħjar. Stajna għażilna il-kumdità. Stajna għażilna il-kumdità li ma niddiskutux. Stajna għażilna il-kumdità li ma nistaqsux. Stajna għażilna l-kumdità li nħallu kollox l-istess. Stajna għażilna il-kumdità li ma nkomplux ninbidlu. Minflok għażilna it-triq liebsa. Għażilna it-triq tal-isfida li ħatwassalna għal moviment ġdid għal pajjiż aħjar. Dan huwa partit li jrid jiżervi bħala bażi ta' moviment ta' għada li huwa fid-dmir li jbiddel lis-soċjetà u jagħti lilu nnifsu għal pajjiż. Il-bidla li jrid jiġib dan il-moviment għal Joseph Muscat tirrispetta l-valuri li qegħdin fis-sisin tagħna għalhekk dan huwa moviment li jgħid le għall-abort f'pajjiżna. Dan huwa moviment li jemmen fid-drittijiet ċivili fejn jkollna stat li ma jindaħalx l-individwu iżda li ma jabdigax mirwol li jħares lill-familji. Moviment ta' ugwaljanza fejn kulħadd jkollu l-opportunità javvanza li jaħseb f'miżuri biex jibbilanċja bejn il-ħajja tal-familja u x-xogħol fejn in-nisa għandu jkollhom semewlieni fil-politika u fit-tmexxija tal-pajjiż. Irridu xogħol produttiv bid-drittijiet ta' veru għal Joseph Muscat. L-edukazzjoni, l-innovazzjoni u r-riċerka għandhom ikunu s-sisin ta' dan il-moviment għaliex irridu nżommu f'moħħna li 4 minn kull 10 titfal f'pajjiżna mhux qed jkomplu l-iskola wara l-età ta' 16-il sena. Joseph Muscat jgħid li dan huwa pajjiż b'poplu li jixraqlu servizz soċjali realistiku, moviment li jara li jrid sistema aħjar ta' servizzi soċjali li tkun flessibbli skont il-ħtiġijiet tal-individwu biex ħadd ma jħossu waħdu fil-mument ta' bżonn. Is-saħħa ta' kwalità fil-ħin u b'xejn għal kulħadd. Moviment li jimxi mal-prinċipji tal-ġustizzja soċjali fejn mhux biżżejjed li jinħoloq il-ġid imma lil dan il-ġid jinqasam b'mod ġust ma' kulħadd. U m'għandna jkollna l-ebda mistħija li ngħidu li l-moviment tal-progressivi u l-moderati huwa d-dar tal-middle class Maltija u Awċija. Dan hu wkoll moviment b'viżjoni ta' ekonomija li trid tagħti l-flus lin-nies, viżjoni ta' xogħol u tnaqqis sostenibbli fit-taxxi. Dan għal Joseph Muscat huwa moviment li jemmen f'kull settur ta' xogħol li jħares lejn l-ambjent bħala l-mod kif jinħoloq ix-xogħol. Nemmnu f'kostituzzjoni li taqadna fejn il-kunċett tan-newtralità jibqa' kruċjali għal pajjiżna qal il-mexxej Laburista. 7 snin oħra Malta se jkollha okkażjoni bla preċedent, il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. U li niffukaw li nagħtu leadership fl-Ewropa. Programm realistiku imma ambizzjuż ta' presidenza li ħaturi li l-iżgħar pajjiż kapaċi daqs l-akbar pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Feħħa nkunu qegħdin iva brieda enormi nuru li dan il-poplu huwa akbar mid-daqs tal-art tagħna. Dan il-proġett ta' moviment mhuwiex proġett ta' elezzjoni imma proġett politiku ta' viżjoni għal pajjiżna fejn il-Partit Laburista permezz ta' moviment ta' moderati u progressivi qed jaddatta ruħu għall-aspirazzjonijiet u l-ħtiġijiet tal-poplu. Inaqdu magħna f'dan il-moviment, inaqdu magħna jekk temnu bħalna illi għada jisbaħ jum aħjar. Inaqdu magħna u ngħidilkom l-aħjar snin għal pajjiżna għadhom ġejjin.